Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Beda x-xogħol sabiex jimbnew faċilitajiet sportivi ġodda b'investiment ta' 12 miljun euro fil-kumpless edukattiv Kulleġġ Marija Reġina Giovanni Kurmi Higher Secondary School fin-Naxxar. Il-Ministru responsabbli mill-isports Clifton Grima żar ix-xogħlijiet li isiru fuq dawn il-faċilitajiet li se jkunu jistgħu jintużaw mhux biss mill-studenti iżda wkoll mill-komunità wara l-ħin tal-iskola. Anke l-klabb tal-futbol tan-Naxxar Lions ukoll se jkollu l-opportunità li jagħmel użu mill-ground tal-futbol li se jkun mifrux fuq kważi 10,000 metru kwadru. Dan se jinkludi bosta faċilitajiet oħrajn fosthom gymnasium, faċilitajiet sanitarji, doċċi u anke changing rooms. Il-Ministru saħaq kemm hu kruċjali li nipprovdu faċilitajiet sportivi mhux biss għaż-żgħażagħ tagħna iżda wkoll għall-komunità b'hekk inqarbu l-edukazzjoni u l-isports mal-komunitajiet. Apparti dan se jsir investiment f'parkeġġ li jesa' madwar 500 karozza u li se jitgawda mill-ħaddiema u mir-residenti. Meta jitlesta il-proġett mhux ħajkollhom propju vetturi jkunu totalment pedestrian faċilitajiet u anke l-komunità naxxarija li ħajkollha benefiċċju minn dak li għandu x'jaqsam bħala faċilitajiet sportivi u anke l-aċċess għal parkeġġ li ħajkun qiegħed jinħoloq propju ġo din iż-żona li din inżuru. Preżenti kien hemm ukoll il-kap żguttiv tal-Fundazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada Neville Young, il-Prinċipal tal-Kulleġġ Marija Reġina Patrick De Celis u l-kap tal-iskola Anna Spiteri.